Rapport maħruġ mill-Uffiċċju tal-Mezza kif isser kif stħarriġ li sar fost studenti li twildu fis-sena 2000 juri li id-differenza bejn is-sessi fl-edukazzjoni Maltija qed tkompli tiżdied. Il-persentaġġi huma simili tas-sena 2017 fejn f'dik is-sena kien hemm l-akbar żieda fid-distakk bejn is-sessi sas-sena 2004. Id-distakk fil-persentaġġ bejn studenti bniet u subien u evidenti kemm fir-reġistrazzjoni għall-eżamijiet kif ukoll fir-riżultati miksuba waqt l-istess eżamijiet. 29% minn 4255 student li twildu fis-sena 2000 ikkwalifikaw biex ikomplu bl-istudju tagħhom fl-università. L-akbar distakk bejn is-sessi ġie rreġistrat f'lokalitajiet tax-xlok ta' Malta b'żewġ terzi tal-istudenti kienu Tfajliet, għal kontrarju fil-lokalità tal-Birgu 3/4 tal-istudenti kienu ġuventur. L-unika parità bejn is-sessi ġiet irreġistrata f'lokalitajiet fiċ-ċentru ta' Malta. F'Għawdex l-istatistika turi similaritajiet ma' Malta. Ir-raba ta' Għawdex irreġistra l-akbar studenti maskili filwaqt li fil-maġġoranza tal-irħula Awċin iddomina s-sess femmili. Intant ir-rapport wera wkoll li l-ġuventur li ġej minn familji bi dħul finanzjarju baxx huma fi żvantaġġ biex ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.